Ħabru d-dettalji tal-10 edizzjoni tal-Festival Science in the City li se jittella fit-30 ta' Settembru u l-1 ta' Ottubru fil-Forti Sant'Irmu u Sala San Dominku. Dan il-festival se jsir kemm b'mod virtuali fl-istudio professjonali kemm fuq ġewwa f'postijiet differenti mifruxa fil-qalba tal-belt u kif ukoll fit-toroq fil-beraħ biex iwassal ir-riċerka liċ-ċittadini f'esperjenza impenjattiva u interattiva għal kulħadd. Bit-tema Taking Root, il-festival se jiffoka fuq l-għanijiet ambjentali tal-European Green Deal li huwa wkoll parti mill-lejla tar-riċerkaturi Ewropej li ssir fl-istess lejl f'aktar minn 300 belt madwar l-Ewropa. F'konferenza tal-aħbarijiet, ir-rettur tal-Università ta' Malta, il-professur Alfred Vella, tkellem dwar l-importanza ta' festivals bħal dawn li jkunu ta' ispirazzjoni għall-istudenti. L-importanza li f'pajjiż bħal tagħna fejn ħafna drabi l-ekonomija anki tibbaża ħafna fuq ċerti servizzi illi ikonna poplu ċittadini illi huma informati bix-xjenza jafu jużawha u jaħdmu fiha wkoll. Preżenti kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima li semma l-importanza tal-investiment fir-riċerka, speċjalment fejn tidħol ix-xjenza. Allura huwa importanti li neqgħu nagħtu pjattaformi varji illi permezz tagħhom nkunu kapaċi propju nassiguraw illi l-importanza tax-xjenza fil-ħajja ta' kuljum tingħata l-rwol li jistħoqilha.